Il-ħadd it-tajjeb. Illum l-4 ta' Settembru, it-23 ħadd ta' żmien ta' matul is-sena. Nilqakom għal din il-quddisa tal-ħadd immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi mill-Knisja tal-Nunzjata f'Ħalbalzan. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Insellmilkom, sellem il-daw kollha li qegħdin iseguna fuq it-televiżjoni u fuq is-social media, qegħdin illum hawnhekk fil-Knisja Parrokjali ta' Ħalbalzan iddedikata lil Marija Annunzjata. Nistedinkom biex flimkien niċċelebraw dan jum il-mulej billi nisimgħu il-kelma tiegħu u nitolbu ħafna il-mulej biex inissel f'qalbna dejjem sentimenti ta' mħabba, ta' għaqda u jgħinna biex ngħixu tassew l-għażla tagħna li hu jkun l-ewwel u qabel kollox. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja l-Alla fl-ola ta' smawiet u paċi flat il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla missieri tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bil-missier. Inti tneħħi d-drubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-drubiet tad-dinja ilqat tal-btana. Inti li jed fuq il-lemmin tal-missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-oli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti tajtna l-fidwa u għamiltna uliet adottivi tiegħek. Ħares bit-tieba lejn l-uliet eżis tiegħek biex dawk kollha li jemmnu fi Kristu jkunu ħilsa tas-sew u jiksbu il-wirth ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Qari mill-ktieb tal-Erf. Min jista' jaraf ħsieb Alla? Min jista' jifhem xi jrid il-mulej? Beżżija huma ħsibijiet il-bnedmin u kull pjantana mhux xejn fi żgur. Għax ruħna imtaqla b'ġisem li jitħassar u għar-ruħ li taħseb u pis it-tafal tagħmar. Bilkemm nistgħu nintebħu xemm fuq l-art u bid-tbatija insibu dak li hu taħt għajnejna. Mela min jista' jitkixxef fuq il-ħwejjeġ tas-sema? Min qatt għaraf ir-rieda tiegħek jekk int innifsek ma tajtux l-erf u ma baċċ fuqu mill-għoli l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Hekk saru dritti triqat in-nies tal-art. Hekk tgħallmu l-bnedmin dak li jogħġob lilek u salvaw bis-saħħa tal-erf. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien, mulej intkenn għalina. Int traġġa il-bnedmin lejn it-trab u tgħidilhom: Irġgħu lura intom bnedmin. 1000 sena huma għalik bħal jum tal-bieraħ li għadda, jew bħal sara tal-lejl. Ngħidu flimkien. Int taħsadhom u jsiru bħal ħolma. Huma bħal ħaxix li jinbet filgħodu. Filgħodu iwarrat u jħaddar, filgħaxija jitbil u jinxef. Ngħidu flimkien, lej intkenn għalina. Għalhekk għallimna noddu jiem ħajjitna, sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej, kemm se ddum? Ħenna l-qaddejja tiegħek. Ngħidu flimkien, mulej intkenn għalina. Imlina kmieni bit-tjiba tiegħek biex nifirħu u nitennew ħajjitna kollha. Ħatkun fuqna il-grazzja ta' Alla Sidna. Wettqilna inti x-xogħol ta' jdejna, wettaq iva xogħol idejna. Ngħidu flimkien, mulej intkenn għalina. It-tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Filemon. Aziz. Jiena Pawlu raġel xwejjaħ u issa priġunier ta' Kristu Ġesu. Qiegħed nitolbok bil-ħerqa bħal ibni li jiena nissilt fil-ktajjen għal Oneżimu. Xtaqt kieku żammejtu miegħi biex kif jien fil-ħabs għall-Evanġelu idur bija minn flokok hu. Iżda ma rrid nagħmel xejn mingħajr ma nara x'ngħidlek int, biex l-opra tajba tiegħek ma tkunx għamilta bil-fors, imma tkun ħirġa mill-qalb. Għandu mnejn li għalhekk u telaq minn miegħek għal ftit biex inti terġa' tiksbu lura għal dejjem. Mhux iktar bħala il-sier, imma xi ħaġa aktar minn il-sier, bħala ħuk għażiż fuq kollox għalija, imma kemm iktar għalik, skont id-dinja u skont il-mulej. Int mela, jekk int qalb waħda miegħi, ilqgħu bħalli kieku kont jien. Il-kelma tal-mulej. Inqumu briefqa. Alleluja, alleluja. Ħajjiddi wiċċek fuq qaqdej tiegħek, għallimni il-komandament tiegħek. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dak iż-żmien kotra kbira ta' nies kienet miexja ma' Ġesu u dar lejhom u qalilhom: min jiġi għandi ma jistax ikun dixxiplu tiegħi jekk ma jobgħodx lil missieru l-ommu u lil martu u lil uliedu u l-ħutu subin u bniet u saħansitra
lilu nnifsu. Min ma jerfax salibu u jimxi warajja ma jistax ikun disċiplu tiegħi. Għax min minnkom ikun irid jibni torri u ma joqgħodx bil-qiegħda biex l-ewwel net iqis in-nefqa ħalli jara għandux biżżejjed biex iwassal sal-aħħar. Għax jekk jiġrilu li qiegħed is-sisien biex imbagħad ma jkunx jista' jtemm il-bini, kull min jarah jibda jwaqqgħu għaċ-ċajt u jgħid dan il-bniedem beda jibni u ma kellux il-ħila ikompli sal-aħħar. Jew liema sultan li jkun sejjer jagħmel gwerra kontra sultan ieħor ma joqgħodx l-ewwel bil-qiegħda biex jara jekk jistax 10,000 raġel iħabbata ma' min ġie għalih b'20,000 ruħ. Għax inkella meta l-ieħor ikun għadu l-bogħod ikollu jibgħatlu ambaxxata biex jitolbu l-ftehim għall-paċi. Hekk ukoll ħadd ma jista' jkun disċiplu tiegħi jekk ma jitlaqx ġidu kollu. Il-kelma tal-mulej. Tobot hija kelma kera ħafna. Kera fuq fom kulħadd. Imma aktar u aktar tinstema' kera fuq fom Ġesu. Meta naqraw dan il-kliem tiegħu illum fl-Evanġelju niskantaw u ngħidu għal mument qed nisma' sew jien. Kif Ġesu jgħid illi trid tobgħod lin-nies tal-familja tiegħek. Iktar u iktar jinħass dal-kliem stramp meta niftakru illi Ġesu kien tant jenfasizza l-imħabba. Hija il-karatteristika l-iktar importanti tad-disċipli tiegħu tal-komunità li hija l-Knisja. Ġesu kien qalilhom in-nies l-akbar kmandament u li tħobb lil Alla tħobbu bis-sħiħ u tħobb lil għajrek bħalek innifsek. U li d-disċipli kien qalilhom nagħtikom kmandament ġdid li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. U qalilhom minn dan jarfukom li intom disċipli tiegħi mill-imħabba ta' bejnietkom. San Pawl ifissirha b'mod sabiħ fl-ittra lill-Efesin meta jgħid li Kristu ġarraf il-ħajt li kien jifridna il-bibeda ta' bejnietna. U nafu li Ġesu għalilna mhux biss li nħobbu lil dawk ta' madwarna, imma nħobbu wkoll l-edewwa tagħna. Ħobbu l-edewwa tagħkom. Għamlu l-ġid lil min jobgħodkom. Birku lil min jisħetkom, itolbu għal min iżeblaħkom. Allura kif tista' taqgħod dal-kliem li Ġesu qalu kontinwament ma' dan li jgħid illum fl-Evanġelju. Hemm darb'oħra meta Ġesu jgħid xi ħaġa simili ħafna għall-Evanġelju tal-lum u li wkoll tinstema' stramba ħafna. Meta jgħid jiena ġejt mhux biex inġib il-paċi imma l-firda. U nafu li l-firda u l-mibeda imorru flimkien. Għaliex Ġesu jitkellem dal-mod? Nistgħu nifhmu għaliex Ġesu jitkellem dal-mod. Meta aħna immorru lura għal żmien Ġesu u naraw in-nies x'fehmu. Hemm xi ħadd li semgħu jgħid dal-kliem tal-lum u fehem illi inti għandu jkollok f'qalbek il-mibeda lejn tal-familja. Ħadd ma fehem hekk. U naraw din fl-ewwel insara. Hemm xi ħadd fehem li Ġesu qed jgħid li aħna għandna nġibu l-firda
ħadd ma femek. Imma Ġesu juża kliem qiebes li jaħsad biex iwassal messaġġ ċar illi forsi aħna llum tant żmien wara narawh jistona imma lin-nies fi żmienu femuh. U x'fehmu n-nies dan li qed jgħid Ġesu? L-ewwel ħaġa li fehmu l-iktar ħaġa importanti minn dal-kliem ta' Ġesu hija li jekk aħna rridu nkunu dixxipli tiegħu għandna nagħżlu lilu fuq kollox u qabel kollox. U għandu jiġi l-ewwel. U din tfisser kultant illi ikonna nbagħtu minħabba fekk. L-ewwel insara kellhom din l-esperjenza. Kien hemm uħud minnhom illi fil-familja tagħhom kienu huma għażlu li jkunu nsara li jimxu wara Ġesu u minħabba fekk il-bqija tal-familja warbuhom u spiċċaw waħedhom. Imma huma għażlu li Ġesu jkun l-ewwel u qabel kollox. U dini li Ġesu qed jitlob minna anke llum hawnhekk din il-kelma tiegħu. Qed jitlob minna li aħna nażlu lilu u li ma nibqgħux għalhekk inħarsu lejn l-oħrajn qed jagħmel ħadd ieħor u inqabblu fejn jaqblilna. Daqqa ma' Ġesu u daqqa ma' dak li jgħidu l-oħrajn. Irid li aħna jkollna din l-għażla ċara li nimxu warajh u li nkunu tassew dixxipli tiegħu u jiġi l-ewwel u qabel kollox. U nafu li din mbagħad ikoll effett fuq il-ħajja tagħna. Hawnhekk Ġesu jispjega mod sabiħ dawk iż-żewġ tixbiegħat fejn jgħid importanti li aħna nkunu nafu għax ixdeħlin. Jgħid min jibni torri, importanti li jkun jaf li jista' jwassal sat-tmiem il-bini li qed jagħmel jew min sejra l-gwerra jaħseb minn qabel. U Ġesu qed jgħid aħna il-ħajja tagħna nisranija għandna narfu tassew xi tfisser għalina. Għax Ġesu qatt ma ħeba id-diffikultajiet, is-sagrifiċċji li konna nagħmlu biex nimxu warajh. Hija ħajja sabiħa, hija ħajja li ġibilna ħafna ferħ u paċi, imma wkoll li tfisser kultant li rridu nibdlu l-istil tal-ħajja tagħna. U rajniha din fit-tieni qari fl-ittra ta' San Pawl il-Filemon meta iħeġġu biex il-Oneżimu lil sir li ħarablu mid-dar jilqgħu lura jgħidlu mhux bħala l-sir imma bħala aħuk l-għażiż. Qed jgħidlu ibdel issa il-mod kif tħares leħ. Jekk inti trid tgħix tassew anki l-għażla li timxi wara Ġesu u ilqa' l-ieħor mhux bħala l-sir imma bħala aħuk l-għażiż. U l-ħajja nisranija tfisser ħafna drabi li aħna nagħmlu dawn l-għażliet li jiena pereżempju naħfer u ma nżommx f'qalbi kontra ħadd ieħor, naħfer anki d-deni li nirċievi. Li jiena noqgħod attent fil-kliem tiegħi ma nħallix il-sin jiġri bija, imma l-kliem tiegħi jkun kliem li jirrispetta lill-oħrajn u d-dinjità tagħhom u mhux jinsulthom. Li jiena ngħin il-minuf edibati. Dawn huma għażliet li joħorġu propju minn l-għażla prinċipali li Ġesu jkun l-ewwel u qabel kollox. Għandna bżonn ħafna l-għajnuna ta' Alla għal dan u għandna bżonn ħafna l-erf li ġej minn Alla. Fl-ewwel qari fil-fatt mill-ktieb tal-erf hemm dik is-silta sabiħa illi tgħidilna kif nistgħu aħna narfu x'irid Alla jekk hu ma jagħtinix l-erf tiegħu.
Min qatt taraf ir-rieda tiegħek? Jekk inti nnifsek ma tajtux l-erf u ma baċċ fuqu mill-għoli l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Għandna bżonn l-erf aħna biex nażlu tassew dak li hu tajjeb, dak li huwa ta' ġid, dak li jgħinna biex ngħixu tassew bħala dixxipli ta' Ġesu. U għalhekk din it-talba li nixtieq nagħmlu llum flimkien din iċ-ċelebrazzjoni, nitolbu l-Mulej biex aħna jagħtina l-grazzja li hu jkun dejjem f'ħajjitna l-ewwel u qabel kollox. Li jagħtina l-erf biex narfu nażlu dak li hu jrid minna, narfu dak li hu tajjeb u ta' ġid, ħalli f'ħajjitna ngħixu tassew bl-imħabba, bil-paċi, bil-ferħ li hu jiġi f'qalbna. Nifqa' flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bieħsar kollox. Niżel mis-smewiet għalina il-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jqum weġġa' flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nisarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma minn imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U tieżis nitolbu lil Alla l-Missier ta' Sidna Ġesu Kristu biex aħna nsiru dixxipli tal-Evanġelju billi nħallu kollox u nħaddnu s-salib tal-Mulej. Ngħidu għalhekk, Missier, għamel minna dixxipli veri ta' ibnek. Għal-Ministri tal-Knisja biex ikunu l-ewwel xhieda tal-mixja wara Kristu bl-impenn ta' ħajjithom nitolbu. Missier, għamel minna dixxipli veri ta' ibnek. Għal-popli li jisofru l-ġuħ u l-vjolenza biex isibu sinjal ta' tama u kuraġġ minn bnedmin li jgħinuhom joħorġu mill-miżerija. Missier, għamel minna dixxipli veri ta' ibnek. Għal persuni konsagrati biex ma jibżawx iqisu kollox relattiv quddiem l-għażla radikali li jimxu wara Kristu. Nitolbu. Missier, għamel minna dixxipli veri ta' ibnek. Għalina biex nagħtu l-ewwel post lil Mulej u ma nkunux skjavi tal-materjaliżmu tad-dinja ta' żmienna. Nitolbu. Missier, għamel minna dixxipli veri ta' ibnek. U nitolbu għal morda u l-anzjani, minnhom anki jkunu qed isegwu din il-qudiesa, nitolbu għal dawk li huma morda kemm fid-djar tagħhom, fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll barra minn Malta qegħdin għal kur hemmhekk, għall-anzjani wkoll fid-djar tagħhom. Nitolbu għal dawk kollha li ma jistgħux ukoll joħorġu mid-dar għal xi raġuni oħra u nitolbu biex huma jkunu mimlijin tas-sew b'dan l-Ispirtu ta' Ġesu li jġibilhom ħafna paċi imħabba fil-ħajja tagħhom. Nitolbu wkoll biex aħna dejjem
nożżu il-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. U Alla, Inti taf kemm jogħġbuna l-ħwejjeġ tad-dinja, għatina l-erf tal-Ispiritu Qaddis tiegħek biex narfu dejjem nażlu dak li hu sewwa dak li hu ta' ġid u nsiru dixxipli veri il nġorru ta' kuljum is-salib tagħna wara Ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. U Alla minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel ibdil l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lil kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qaddis bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nirfgħu qlubna l fuq, niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. U ħenna lina fil-miżerji tagħna woġbu jitwieled minn verġni, miet fuq is-salib biex jaħlisna mill-mewt ta' dejjem u x-xox tal-ħajja biex jagħtina l-ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli mat-troni mad-dominazzjonijiet maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewit, birek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dosija, qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara l-iklaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. ħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, offrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn għamma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddesin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, għafrinna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħannix fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi li xulxin. ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Dejjem Amma.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Ringrazzjament infaħru l-isem ta' Alla, ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddis tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek għall-Birom Alla Marija Santissima, imbierek għall-imqazza u immakolata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marja Verġini u Om, imbierek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Nitolbu. Mulej inti titma li l-fidili tiegħek u tajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa ta' donijek kbar mogħtija lilna minn ibnek l-Ażiż, aħna nimxu l-qudiem sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum mill-Knisja tal-Lunzjata f'Ħalbalzan. Qabel intemmu din ix-xandira nfakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta biex tkompli tagħti s-sapport tagħha lil persuni u l-familji fil-bżonn jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.